ġeografika u storika. Dawn huma l-elementi tal-aħħar żball loħxon li għamlet il-medja tal-Partit Nazzjonalista. Taħt il-kelma esklusiva, ir-reporter tal-Mument Joe Micallef kiteb storja bit-titlu Il-Labor u l-Gvern ta' Muscat tal-Korea ta' Fuq. Storja li fiha ntqal il-Ministru tat-Trasport Joe Mizzi kien se jattendi is-67 anniversarju mit-twaqqif tal-Korea Komunista, akkumpanjat minn Alex Xiberra-Strigona. Jirriżulta li dan mhuwiex minnu. Jidher biċ-ċar li l-Mument ma kienx kapaċi jagħmel distinzjoni bejn il-Korea ta' fuq u dik t'isfel. Żewġ pajjiżi li għaddew minn snin ta' gwerer u fejn hemm firda sal-lum il-ġurnata. Il-Ministru Joe Mizzi se jżur il-Korea t'isfel u mhux ta' fuq. Dan wara li bħala Ministru kien mistieden għal konferenza dwar it-trasport u l-loġistika. Konferenza li għaliha se jkun hemm ministri oħra u ambaxxaturi minn pajjiżi differenti. Il-Korea t'isfel huwa stat demokratiku u l-konferenza li għaliha sejjer Mizzi se ssir f'Seul, l-istess belt fejn fl-1988 saru l-Olimpjadi. Intant, jirriżulta li l-aħħar delegazzjoni li marret il-Korea ta' fuq kienet immexxija mill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi. Dan meta fis-snin 90 kien speaker u kien stieden numru ta' deputati biex ikunu miegħu fid-delegazzjoni fil-belt kapitali tal-Korea ta' fuq.